il-ħaddiema ta' salvataġġ ma jafux fejn huma. Jsiru jafuhom biss ftit qabel ma jiġi ħanajdu hekk il-lonċjat dak l-eżerċizzju. Għaldaqstant aħna l-importanza ta' dan l-eżerċizzju huwa li naraw li l-ewwel nett il-komunikazzjoni tgħaddi mal-livelli kollha, ġifieri naraw li l-servizzi ta' emerġenza kemm min-naħa tal-awtoritajiet konċernati, kif ukoll anki l-NGOs li qegħdin jassistu f'dan l-eżerċizzju jafu qegħdin jaħdmu fuq linja waħda biex ovvjament noffru s-servizz kemm jista' jkun malajr u kemm jista' jkun effiċjenti. Naħseb il-kol kemm aħna nirrikonoxxu kemm huwa importanti li nkunu preparati għalli jistenqala fil-pajjiż. Jistenqalaw inċidenti illi jekk ma nkunux preparati għalihom jistgħu jintilfu l-ħajjiet tan-nies. U dan huwa eżerċizzju fejn qed naraw id-diversi servizzi ta' emerġenza fil-pajjiż jikkoordinaw flimkien b'mod taħt il-kappa tal-protezzjoni ċivili sabiex jassiguraw illi fl-eventwalità ta' inċidenti aħna jkollna l-preparazzjoni tlesta, aħna jkollna n-nies ittrejnjati biex iva kif kont qed ngħid diġà nevitaw illi jintilfu l-ħajjiet tan-nies.